15,000 euro ġew ippreżentati lis-Soċjetà Filarmonika Leone tar-Rabat Għawdex. Il-fondi ngħataw mill-Fond ta' Kofinanzjament li jitmexxa mill-Gvern u li huwa intenzjonat biex jgħin lill-organizzazzjonijiet mhux governattivi u lil kunsilli lokali jaċċessaw aħjar opportunitajiet ta' fondi mill-Unjoni Ewropea. Permezz tal-fondi s-Soċjetà Filarmonika Leone se twettaq żewġ proġetti. Il-15,000 euro li għadhom kemm ġew ippreżentati se jmorru għall-installazzjoni ta' lift, sistema ġdida ta' dawl għat-Teatru Aurora u software ġdid tal-qtuħ ta' biljetti online. Għajnuna oħra ta' 15,000 euro mill-Gvern se tintuża l-proġett ta' installazzjoni ta' pannelli fotovoltaiċi fuq il-bini tagħha. Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli spjegat li meta entità tapplika l-fondi Ewropej din tkun obbligata li toħroġ persentaġġ mill-ispejjeż tal-proġett. Iżda diversi entitajiet ma jkollhomx ir-riżorsi finanzjarji neċessarji u jkollhom problema biex jaċċessaw il-fondi Ewropej. Għalhekk il-fond tal-Gvern jgħin lil dawn l-entitajiet. Għal din is-sena l-Gvern alloka 185,000 euro biex ikunu utilizzati mill-organizzazzjonijiet mhux governattivi. Dan apparti allokazzjoni oħra għal kunsilli lokali. Il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo spjega kemm is-Soċjetà Filarmonika Leone tagħti kontribuzzjiwi fil-Festa ta' Santa Marija, festa li tattira ħafna nies lejn il-Gżira Awċija. Sar li l-potenzjal ta' din is-soċjetà għadu jrid jilħaq livelli aktar għoljin u għandu jkun hawn teatru attrezzat biżejjed biex jospeta konferenzi bħaċ-ċogem u anke avvenimenti relatati mas-Sena Kulturali Valletta 2018. Is-Segretarju Parlamentari għall-Presidenza Ewropea 2017 u Fondi Ewropej Ian Borg tkellem dwar il-ħtieġa li niggwitaw aktar lil benefiċjarji lejn diversi programmi ta' finanzjament Ewropej.